Malta għandha l-ogħla rata ta' produzzjoni industrijali fl-Unjoni Ewropea. Dan tikkonferma statistika tal-Eurostat li sostniet kif pajjiżna flimkien mal-Litwanja laħaq il-1.8% tal-produzzjoni industrijali matul Ġunju li għadda. Dan filwaqt li l-medja Ewropea matul ix-xahar imsemmi kien taħt il-perċentwal u nofs. Jirriżulta li filwaqt li l-medja Ewropea bejn Mejju u Ġunju li għadda niżlet bi kważi 2 perċentwali u nofs, pajjiżna mhux tal-li ma naqqas iżda rdoppja r-rata tal-produzzjoni industrijali. Din l-istatistika dwar il-produzzjoni industrijali tkejjel ir-riżultat li joħroġ mill-industriji fosthom tal-manifattura li għadhom iservu ta' sisien importanti għal kull ekonomija. L-ikbar tnaqqis irreġistrat fil-produzzjoni industrijali sar fl-Irlanda u fid-Danimarka, filwaqt li wara Malta u l-Litwanja li ġew l-ewwel f'din l-istatistika segwit il-Latvja. Tnaqqis qawwi fil-produzzjoni industrijali rreġistratu l-Ġermanja, filwaqt li l-akbar żieda ġiet osservata fl-Estonja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.